Dejjem ħassejtni komdu bil-valuri li jħaddan il-Partit Nazzjonalista u għalhekk li l-Partit Nazzjonalista dejjem qistu bħala l-partit naturali tiegħi. Kliem Alexej Dingli, kandidat tal-Partit Nazzjonalista għall-elezzjoni li ġejja, f'intervista ma' dan l-istazzjon. Alexej Dingli li huwa sindku tal-Belt Valletta għandu 32 sena u huwa missier ta' żewġ titfal, Ben u Jake. Wara snin ta' studju f'dak li għandu x'jaqsam mal-ICT, illum jaħdem bħala senior lecturer fl-Università ta' Malta f'dak li għandu x'jaqsam mal-intelligenza artifiċjali. Dingli beda l-involviment politiku tiegħu permezz tal-volontarjat meta kellu biss 11-il sena. Iktar tard ta' semu fil-Kumitat Sezzjonali tal-Partit Nazzjonalista tal-Belt Valletta. Staqsejni ħalli xażel lill-Partit Nazzjonalista. Il-Partit Nazzjonalista dejjem kienet id-dar naturali tiegħi, dejjem ħassejtni komdu fil-valuri u fil-prinċipji ta' dan il-partit. Apparti minn hekk jekk tara anke track record li dejjem kellu l-Partit Nazzjonalista huwa partit li jdeliverja. Allura bla dubju ta' xejn dejjem tħoss li huwa partit li dejjem wasal u dejjem ġab il-Malta l qudiem. Fl-2006 Alexej Dingli kien elett bħala kunsillier tal-Belt Valletta biex fl-2008 inħatar sindku tal-Belt Kapitali ta' Malta. Tlabni jispjeganna x'inhu l-irwol tal-politiku. Jien anke meta tħalt bħala sindku dejjem tħalt bl-idea tal-politika ta' servizz. Xi ħaġa li dejjem kien jisħaq fuqha l-ex-Prim Ministru u l-ex-President Difen Akadami u dejjem emment fiha. Jien nista' ngħid għax dawk iż-żminijiet kont tifel u kont inħares anke lejn il-leaders tal-Partit Nazzjonalista bħala nies ta' aspirazzjoni. Miegħu tkellimna wkoll dwar l-għażla biex jerġa' jikkontesta l-elezzjoni ġenerali wara li kien ikkontesta l-ewwel darba fl-2008. Inni ħafna involut fil-Partit Nazzjonalista, però għal dawn l-aħħar 8 snin inni involut fil-Kunsill Lokali. L-ewwel bdejt bħala kunsillier u llum il-ġurnata jiena sindku tal-Belt ukoll. Allura naħseb il-pass kien gradwali u anka tista' tgħid ikompli mill-fażi ta' sindku fejn tajt il-kontribut tiegħi fuq livell kemm lokali, però l-fatt li jiena sindku tal-Belt ukoll ifisser li għandi ċertu obbligi nazzjonali u anke internazzjonali. Finalment tlabni jgħidilna x'jixtieq iwettaq jekk ikun elett anke fid-dawl tal-professjoni xjentifika tiegħu. Ma tantx issib xjentisti li jaħdmu fil-politika jew tkun avukat ħafna drabi jew perit. Ġifieri naħseb minn dak il-lat nista' nagħti ħafna, nista' nagħti xi ħaġa differenti forsi minn nies oħra. Gabriel Ellul, Net News.